Franġisku dommi bawt mis-sema sabiex tkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris. Erfajt qima lil-tarbija, ħadda nbozza lil-marit, wissejt brieda lil-min stħaqlu biex ibiet kull tiġrib. Għal kulħadd għandek tbissima, lejn kulħadd tixtieq tkun qrib biex bidek tmissidbatija ta' min miexi bis-salib. Il-Papa Franġisku dommi bawt mis-sema sabiex tkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris. Papa Franġisku dommi bawt mis-sema sabiex tkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris. Mulej min qalbi ngħid grazzi ta' kull ma int għamilt miegħi. M'għandix fuq ħanroddlok ħajr. Grazzi ta' snin li tajtni, ta' żmien li sliftni u ta' kull nifs nirringrazzjak. Grazzi mulej min qalbi ngħid grazzi ta' kull ma int għamilt miegħi. M'għandix fuq ħanroddlok ħajr. Grazzi għad-don tal-fidi
ringrazzja. Grazzi mulej min qalbi ngħid grazzi ta' kull ma int għamilt miegħi, m'għandix fom ħanroddlok ħajr. Ta' kemm tixtieqli il-veru ġid, nirringrazzja. Friġlejk mulejna durak, Alla kbir sultan il-ħolqien, nistħin erfa' għajnejja lejk iżda lija biżżejjed li nkun hawn naħdejk, nadurak mulej, nagħtik kull tifkir, ħajrin rodlok xejn inqas kbir. Fil-palat għajdejk ismi intnaqax, sabiex lili żgur ma tinsaqax. Hawn friġlejk qalbi jien intik, biex tkun tħobb kif ħabbejta int. Tija slim li int biss tagħtih, żomma dejjem qrib tiegħek hawn. Nadurak mulej, nagħtik kull tifkir, ħajrin rodlok xejn inqas kbir. Fil-palat għajdejk ismi intnaqax, sabiex lili żgur ma tinsaqax. Hawn friġlejk jiena u int flimkien, ninsa d-dinja, il-ħin u żmien, kemm fil-ferħ u kemm jekk fl-uġigħ, jiena u ġejt mulej biex ġieħ nagħtik. Nadurak mulej, nagħtik kull tifkir, ħajrin rodlok xejn inqas kbir.
حب للهوك حن عالهوك حب وقدر واغفر للهوك خل ما انت تريد اللي يحبوك حب للهوك Għax tgħid kontra ħuk, għax tikdeb kontrih u ma tridx tabbih. Għaliex tgħid għalih taħseb ħażin fih jekk żbalja u rih. Dal-kmandament tal-Alla u liġi tal-bnedmin kulħadd jgħidlek sew jekk ngħinu l-xulxin. Ħobb lil-ħuk ħenna l-ħuk ħobbu għader u waħfer lil-ħuk bħal ma inti trid illi jħobbuk حب للهوك دانو لقاو من جديد li Kristu irrid li ngħixu b'sikwit li naħfru l-xulxin inwarbu t-tilwim li ġej mill-ħażin. Dal-kmandament tal-Alla liġi tal-bnedmin kulħadd jgħidlek sew jekk ngħinu l-xulxin. Ħobb lil-ħuk ħenna l-ħuk ħobbu għader u waħfer lil-ħuk bħal ma inti trid illi jħobbuk ħobb lil-ħuk ħobb lil-ħuk ħenna l-ħuk ħobbu għader u waħfer lil-ħuk bħal ma inti trid illi jħobbuk حب للهوك jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħares il-belt għal xejn jisar il-assiz ma jiswilkom xejn li tbakru jew li ddumu ma tistrieħu. Il-mulej u dawl il-ħajja imexxikom fit-triq tiegħu. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħares
jiswilkom xejn li tiklu il-frott ta' ħobsid batija il-mulej dejjem jipprovdi u jaħseb ħafna fl-eżis tiegħu jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu l-bennejja jekk il-mulej ma jħares il-belt għal xejn jisar il-assis jekk tiltaqgħu mal-dewwa m'hemmx għalfejn li intom tinfixlu il-mulej iżomm il-weda jien inkun magħkom għal dejjem jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu l-bennejja jekk il-mulej ma jħares il-belt għal xejn jisar il-assis għal xejn jisar il-assis Tnejn fl-imħabba maqudin bil-familja imdawrin f'darna ħinja miġburin aħna mberkin l-isbaħ opra fl-ewwel żmien ħaġa waħda tnejn flimkien ngħixu fi-slim lilna ħares il-mulej kun intana il-mexxej meta ltqajna mal-mulej b'weda sħiħa tagħna tnejn li ma tiġi qatt fix-xejn għaż-żmien li ġej fir-riżq tajjeb u l-ħażin sew jekk konja jew f'qajrin
jonqsu lil xulxin ma nkunux daqshekk kburin minna nbedu kull tilwim nibqaw twajbin b'mħabbitna is-sigriet tal-ftehim tagħna u l-kwiet din l-imħabba mal-mulej sa jum l-imwiet lill-ħares il-mulej kun intana il-mexxej żomm fl-imħabba lilna t-tnejn żomm fl-imħabba lilna darba wieħed bidwi ħareġ jiżra' xi żerrija waqgħet mal-mogħdija dik bħal kelma lill-qarriq jisraqha u tispiċċa tmut ħadd ma jgawdiha dik li waqgħet fuq il-blat u mietet bħal kelma li ntlaqet bil-ferħ iżda ma l-ewwel tiġrib li ltaqet tilfet kemm il-frott u kemm is-serħ iż-żerrija l-kelma tal-Alla u l-bidwi u l-mulej qed jgħidlek u jsejjaħlek ħallix li da jkun għal xejn dak li jisma' l-kelma tal-Alla u fiha jistrieħ kull ħin żgur li jkollu l-frott imwiet 160 jew 30 xi żerrija lill-bidwi kien zera' waqgħet qalb ix-xewk u nħanqet hemm dik bħal rabta u l-inkwiet tad-dinja li l-kelma toħnoq u hemm tintemm iż-żerrija li waqgħet fartajba bħal kelma li tat ħafna frott f'min laqaha u f'ħajtu wettaqa bħaż-żerrija li fartajba trott iż-żerrija l-kelma tal-Alla u l-bidwi u l-mulej qed jgħidlek u jsejjaħlek ħallix li da jkun għal xejn dak li jisma' l-kelma tal-Alla u fiha jistrieħ kull ħin żgur li jkollu l-frott imwiet 160 jew 30 iż-żerrija l-kelma tal-Alla u l-bidwi u l-mulej qed jgħidlek u jsejjaħlek ħallix li da jkun għal xejn
tifħir natu lilek. Giuseppe built some franges li dwenit f'Kopertinu fejn trabbejtu tqaddis, fejn trabbejtu tqaddis. Ħanfaħru l-mulej sidna natu ħajr flimkien imberku. Giuseppe min Kopertinu nuru ħima u natu. Bħal Ġesu ġejt fid-dinja f'maqjel il-bot min nies. Min kmieni kellek dbati bil-mart li kien bla qis. Ma stajtx titgħallem ħafna biex patri sir batejt. Iżda bl-għajnuna talla bl-erf tas-sema intlejt, bl-erf tas-sema intlejt. Ħanfaħru l-mulej sidna natu ħajr flimkien imberku. Giuseppe min Kopertinu nuru ħima u natu. Kulħadd daq mill-dusitek l-għaref l-għani u l-fqir. Kulħadd bik kien jistaġeb jgħid dan qaddis li jtik. Għalkemm kont taf titskola kellek l-erf ta' smewwiet li ħadd mill-ħobs tal-ħajja li ksibt mit-tal-buskien, li ksibt mit-tal-buskien. Ħanfaħru l-mulej sidna natu ħajr flimkien imberku. Giuseppe min Kopertinu nuru ħima u natu. Kristu għammil qabar u der lill-appostli bagħthom jagħtu din l-aħbar. Lil-mulej tal-ħajja rebaħ il-mewt tiegħu żamm il-kelma li kien qal. B'din ir-rebħa tiegħu Ġesu jagħti l-ħajja lil dawk illi jemnu fih. Jagħti tama ġdida lil min qata Jesu, Ġesu joħorġu rebbieħ. Ħallih imexxik il-mulej u r-rajtiek u joħorġok mid-dlam lejn dawl il-qawmin. Ħares il-qudiem u imxi dak li għadda spiċċa u mar. Taf li Ġesu jdew il-ġrien żgħar u kbar. Għax il-ħajja bħal-jum tgħaddi u malajr tasal fit-tmiem.
llum anzi bda issa it-triq lejn il-qawmien. Ġesu llum jgħidilna ejjew il-kollandi intom l-intom imtaqlin, ejjew inserraħkom mill-lajja tal-ħajja intom l-intom imħabtin. Erfa s-salib tijak kif għallek li mallem u it-toqol tħossu ħafif. Ekk iġġarraf qalbek dak il-ferħ tas-sema li Ġesu biss jista' jtik. Ħallih imexxik il-mulej u r-rajtijek u joħorġok mid-dlam lejn dawl il-qawmien. Ħares il-qudiem u imxi dak li għadda spiċċaw mar. Taf li Ġesu jdew il-ġrien żgħar u kbar, għax il-ħajja bħal jum tgħaddi u malajr tasal fit-tmiem. Ibda llum anzi bda issa it-triq lejn il-qawmien. Ibda llum anzi bda issa it-triq lejn il-qawmien. Fix-xari jissaqqa mis-sema u jlibbes l-uġuħ. Ekk mulej bil-ħarsa ta' mħabtek iħoss fawra friska il-bniedem muġuħ. Bħal ziffa ħelwa li tmelles il-wiċċ ta' tarbija imħadna mal-om. Ekk jien nistħajjel ukoll li tħaddanni wiż-żomm, mulej tħaddanni wiż-żomm. Int l-għajnuna tiegħi mulej, int li meta jiena insejjaħlek ħdejja. Il-wens fit-tiġrib inti slim fil-jiem ta' dwejja, int li ma tħallix lill-għadu jersaq lejja. Int l-għajnuna tiegħi mulej, anke meta indejjem ħdejja. Il-qalb tiegħi tistrieħ, moħħi jaħseb fid-djubitek u minn fommi toħroġ tlanja ta' fomritek. Mewġa friska ma xtajta iż-żiel bir-ramel titbewwes mal-blat. Int li tarbilni u tarafni, fakkarni u tajli jien ma ninsik qatt. Int l-għajnuna
kollok sabiħa immakulata int li sbaħ ġmiel min kull mem fil-ħolqien ma kemm itul iż-żmien xi kliem nista' nsib ħalli nfaħrek x'nista' nagħmel sabiex nagħtik qima inti d-bissima tal-Alla inti t-teżor tal-grazzi inti lontana Marija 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 inrodlok kull ħajru f'oħrija Marija Marija kollok sabiħa immakulata int li sbaħ ġmiel min kull mem fil-ħolqien ma kemm itul iż-żmien int il-faraġġ ta' kull min hu mnieked int l-inbit il-ġdid tal-festa tagħna inti d-bissima tal-Alla inti t-teżor tal-grazzi inti lontana Marija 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 inrodlok kull ħajru f'oħrija Marija Marija kollok sabiħa immakulata int li sbaħ ġmiel min kull mem fil-ħolqien ma kemm itul iż-żmien kollok sabiħa immakulata int li sbaħ ġmiel min kull mem fil-ħolqien ma kemm itul iż-żmien inqimek nadurak missieri sejjaħtli hawnien f'darek ġejt imħabti biex tgħidli tiġbidni trid lejk semmali tagħlimek firiti irrid irrida
snin ونفخرك بلا عيدة كيف القدس في كل سيادة عايدي في شغل في المسرح مولاي سيد الغاية اتلانا تقلوب نطلبك بيش تبيك كل سارة كل ذنوب Ento Maria lontana انت الهبارة تسليم وصل الأخبار لزاروا الكبار لي الله يحبنا الكل يهلسنا من كل سكول من كل ربيت إهول انتو ماريا لومتانا قادرنا احنا مدن بي عزازكم تال حياة تمون عاشيوكن انت المستريح المريض وقتلو جيح فيقان من الجديد عتيح راديو ماريا فوجي تزار لها النسراني يصل في الديار بيش الأخبار طيبة اللي جاب جسور تصل في قلوبنا كيف يشتقوا الساعة دايم خوخسب وندكرة دا الراديو بيرك للميلي مشيت للمين بشي موت كامل بوت jgħin bit-talbu bil-għodjiet sakemm l-art tkun intliet bislim lil-mulejriet. Radio Marija vuċi taż-żgħar leħen nisrani
fid-djar biex l-aħbar tajba li ġab Ġesu tasal fil-qlubna kif jixtiequ issa u dejjem u hekk ikun. Radio Marija vuċi taż-żgħar leħen nisrani jasal fid-djar biex l-aħbar tajba li ġab Ġesu tasal fil-qlubna kif jixtiequ issa u dejjem u hekk ikun. Ġiswa li tfaħħar lil Mulej bil-fom jekk ma tarax lilu f'minu fil-bżonn kifu wissina l-kol. Kont bil-ġuħu tajtni li kol, kont bil-laċċu tajtni li xrob, kont li ġerra u inti l-qajtni għax fija rajt lil-Mulej. Kont maritu ġejt iżżurni, kont il-ħabsu ġejt tarani, jien kont waħdi u intu wennistni għax fija rajt lil-Mulej. Int Mulej m'intix imbiegħed, int Mulej hawnheyya qiegħed, int Mulej, Mulej int Alla tiegħi. Ġiswa li tfaħħar lil Mulej bil-fom jekk ma tarax lilu f'minu fil-bżonn kifu wissina l-kol. Kont bla ħwejjeġ u inti li lbisni, kont imdejjaq u int sabbartni, kont ferħan u int fraħt miegħi għax fija rajt lil-Mulej. Kont bil-ħtija u int igfirtli, kont imbikkem u int għadirtli, id-dmuħ tiegħi xuttajtli għax fija rajt lil-Mulej. Int Mulej m'intix imbiegħed, int Mulej hawnheyya qiegħed, int Mulej, Mulej int Alla tiegħi. Ġiswa li tfaħħar lil Mulej bil-fom jekk ma tarax lilu f'minu fil-bżonn kifu
خليني نوصل المغفرة فين الدوبيو خليني ندخل الفدي في القتيه القلب خليني نقوي التمام فين الظلام خليني نكبس الدول فين النكد خليني نشرد الفات معلم جسور عمل مفتش مش لي فرجوني ازدع مفرج مش لي يفهموني ازدع نفهم مش لي يحبوني ازدع نهار عش متعناتو نستعنو متى نخفرو نكسبو المغفرة متى موتو علينا نفوسنا نتولدو الحياة